M'hemmx kompromiss mal-interess nazzjonali ta' pajjiżna. Għal dan id-Deputat Prim Ministru u Deputat Mexxej Laburista Ian Borch waqt is-sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali li saret il-ġimgħa. Huwa tkellem dwar kif dan il-budget se jibni fuq ta' qablu filwaqt li jimxi ma' realtajiet tal-lum. Irrimarka l-importanza tal-għaqda u l-ħidma hekk kif dan il-partit għandu l-konfidenza li jibqa' jiddiskuti kif jista' jkompli jtejjeb ħidmietu. Brabta mal-qasam tat-turiżmu huwa qal li fost l-oħrajn qed jiġu attirati linji ġodda li jkomplu jwasslu għal aktar turiżmu ta' kwalità. Fis-sessjoni tal-ħamis, indirizza din il-Konferenza Ġenerali tal-Partit id-Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Partit Laburista Alexa Ġussaliba. Qal kif il-budget li se jiġi preżentat nhar it-tnejn se jkompli jipprepara l-pajjiż għall-isfidi tal-preżent u l-futur, b'ruħ soċjali qawwija aktar minn dak ta' qablu.